Apostlu u apostli. Kelma li ġejja mill-Grik apostolos, mill-verb apostellein, huwa bagħat. L-apostlu huwa wieħed mibgħut minn xi ħadd taqwa minnu biex bħala delegat tiegħu jaqdi missjoni li jkun fdalu fidejh bħala ambaxxatur, legat, messaġġier. F'dan is-sens ġenerali l-kelma apostoliku nsibuha wkoll fi ftit każijiet fit-Testament il-Ġdid. L-apostli li jissemmew mal-profeti huma bħal profeti messaġġiera ta' Alla kif insibu f'Luqa kapitlu 11 vers 49, Efesin kapitlu 3 vers 5, l-Apokalissi kapitlu 2 vers 2 u l-Apokalissi kapitlu 18 vers 20. Ġesu wkoll darba biss f'Lut kapitlu 3 vers 1 jissejjaħ apostlu fis-sens li hu mibgħut minnu. Il-ħsieb Ġesu huwa l-mibgħut ta' Alla l-Missier huwa komuni ħafna fl-Evanġelju ta' San Ġwan. Imbagħad Ġesu kif il-Missier bagħat lilu hekk hu wkoll bagħat lid-dixxipli. Kapitlu 20 tal-Evanġelju ta' San Ġwan vers 21. Fit-Testament il-Ġdid dawn huma l-apostli fis-sens propju tal-kelma. Huma 12 li Ġesu għażel sa mill-bidu minn fost id-dixxipli tiegħu. Kif insibu fl-Evanġelju ta' San Mattew kapitlu 10 vers 2 sa 4, Mark kapitlu 3 versi 16 sa 19, Luqa kapitlu 6 versi 13 sa 16 u Atti kapitlu 1 vers 13. Għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippritkaw kif insibu f'Mark kapitlu 3 vers 14. Wara l-mewt ta' Ġuda l-apostli bħala grupp jissejħu il-11. Imma n-numru 12 huwa sagru, korrispondi għat 12 il-tribù ta' Iżrael. Għalhekk il-post vojt li ħalla Ġuda kellu jimtela. U daħal floku Mattija insibu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 1 versi 21 sa 26. Dan sakemm il-Knisja kienet għadha f'Ġerusalemm u fil-Palestina, meta mbagħad bdiet toħroġ il-barra u saret iktar universali, il-mudell ta' 12 tribù ta' Iżrael marbut mal-poplu tat-Testament il-Qadim ma kienx hemm bżonn li jibqa' jinżamm. Fil-fatt meta Erodi Agrippa l-ewwel qatel lill-Apostlu Ġagbu u Ġwanni, ma ntażel ħadd minn floku kif insibu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 12 vers 1. It-12 l-apostlu huma il-pedament ta' Iżrael il-ġdid li hu l-Knisja ta' Ġesu Kristu. Ħafna drabi it-12 jissejħu apostli fl-Evanġeli u fil-ktieb tal-Atti, drabi oħra l-aktar fl-Evanġelu ta' Mattew u f'dak ta' Marku jissejħu biss dixxipli. Imma kif jidher mill-kuntest dawn huma it-12. L-awtur tar-raba' Evanġelju jsejħilhom dejjem id-dixxipli jew it-12 qatt ma jsejħilhom l-apostli. Mill-istorja tal-għażla ta' Mattija flok Ġuda nifhmu li l-membri tal-grupp ta' 12 kellhom ikunu minn dawk id-dixxipli li kienu jafu lil Ġesu f'ħajtu magħhom u li jarfuh wara li qam mill-mewt. Kellhom ikunu xhieda tal-qawmien tiegħu mill-imwiet kif insibu fl-Atti kapitlu 1 vers 22. Dawn huma l-apostli it-12 fis-sens propju u tekniku tal-kelma. Fuqhom, fuq ix-xhieda tagħhom hija mibnija l-Knisja kif insibu fl-Apokalissi kapitlu 21 vers 14. Madankollu, it-12 waħedhom ma setgħux ilaħqu mal-ħtiġijiet u l-kundizzjonijiet tal-Knisja kollha kull fejn bdiet tixteret u lanqas għal kull żmien. Il-ħidma personali tagħhom setet tiswa sakemm il-Knisja kienet għadha f'Ġerusalemm u fil-Palestina. Ma meta ħarġet il-barra mill-Palestina u bdiet tixteret ma' artijiet oħra, kien hemm bżonn oħrajn li jkomplu l-missjoni tal-apostli. Hekk barra 12 deru apostli oħra fil-bidu tal-Knisja, xħut minnhom jissejħu wkoll apostli. L-ewwel wieħed Pawlu, l-apostlu tal-ġnus kif isejjaħ il-Littra l-Galatin kapitlu 2 vers 8. Pawlu kien konvint li hu kien tassew apostlu bħat 12.
U r-raġuni tal-konvinzjoni tiegħu kienet għax hu wkoll bħalhom kien ġie msejjaħ u mibgħut direttament minn Ġesu Kristu. Għalkemm ma ltaqax miegħu f'ħajtu, kien iltaqa' miegħu ħaj wara mewtu, u għalhekk seta' jkun bħal 12 xhur tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. L-apostli l-oħra qablu miegħu u għarfuh bħala apostlu bħalhom kif insibu fl-Ittra Galatin kapitlu 2 versi 1 sa 10. Pawlu li kien jibda l-ittri tiegħu bismu kien dejjem iżid ma' ismu it-titlu ta' apostlu. Testament il-ġdid hemm oħrajn li jissejħu apostli fosthom Barnaba, sieħeb Pawlu, Androniku u Ġunja fil-Littra lir-Rumani kapitlu 16 vers 7. Fil-listi tal-karizmi jissemmew l-ewwel apostli, jissemmew ukoll bnadi oħra. Nifhmu li dawn ma kinux apostli bħal 12 u bħal Pawlu, imma kienu ħaddiema magħhom u bħalhom fl-apostolat tal-Evanġelju. Dan ifisser li sa mill-bidu tal-Knisja bdew jissieħbu mal-apostli l-kooperaturi fil-ħidma tagħhom. F'Luqa kapitlu 10 versi 21 għandna referenza sabiħa lihom it-72 oħra illi bagħat ukoll il-mulej Ġesu. Bagħathom bl-istess missjoni li kien bagħat lit-12 ukoll. Din hija referenza għall-apostolat universali tal-Knisja fid-dinja. Ma 12 kellu jkun hemm għalhekk kien hemm oħrajn li jaħdmu bħalhom fil-missjoni tagħhom. Dan fehmuh l-apostli wkoll sa mill-bidu meta raw li kien jeħtieġ jiddelegaw parti mill-ħidma tagħhom lis-seba' djakni kif insibu fl-Atti kapitlu 6 versi 1 sa 6. Hekk baqa' jsir fil-Knisja fl-istorja tagħha matul iż-żmien bis-suċċessjoni tal-missjoni tal-apostli f'kull qasam tagħha. Hekk il-Knisja tibqa' dejjem u għal dejjem apostolika.